jitkellem għall-ewwel darba permezz tal-avukat tiegħu il-kap tal-iskola primarja ta' Ħalaxa. Fl-aħħar jiem One News segwa minn qrib rapporti dwar il-kap tal-iskola primarja ta' Ħalaxa ta' allegazzjonijiet ta' fastidju anke sesswali verbali fuq xi membri tal-istaff tal-istess skola. Huwa qal li l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu huma folots, fl-ittra konferma li għaddejja investigazzjoni fuqu. Qal li mhux minnu li kif irrapporta dan l-istazzjon għalliema fl-iskola qed jirrapportaw morda minħabba fekk. Waqt li konferma li kien hemm każ fejn għalliema ħassa ħażin u tieħdet l-isptar b'ambulanza, qal li dan ġara għax kellha inċident ma' xi studenti fi klassi tagħha. Qal li mhux minnu li ġie trasferit minn skola oħra fuq allegazzjonijiet ta' fastidju sesswali. Akkuża lil dan l-istazzjon li ma ħax il-verżjoni tiegħu u li s-servizzi li xxandru ma kinux legalment korretti. Fir-rapportaġġ tiegħu One News dejjem irrefera għal każ ta' dan is-Sur Mas bħala allegazzjonijiet u anke ħadna r-reazzjoni tad-Direttorat tas-Servizzi Edukattivi li taħtu jaqa' il-kap tal-iskola li konfermat li għaddejja investigazzjoni kif irrapporta One News.